Il-budget wera biċċar kif il-gvern mhux jisma' dak li jkunu qed jgħidu l-unions, jew inkella mhux jikkomunika l-pjanijiet tiegħu. F'kummenti li tal il-Net News il-President tal-MHRA Tony Zara qal li n-nefqa fuq il-kola ser tkun nefqa sostanzjali u għalhekk is-sussidju tal-enerġija kien essenzjali sabiex itaffi għal dan il-peace. Nefqa li qed tintrefa biss minn min iħaddem. Tony Zara esprima wkoll l-istessa sorpriża għall-introduzzjoni tal-hekk sejħa skill cards. Waħda mill-li qed tinkwetana daqsxejn hija l-kwistjoni li ġiet issa għalina tal-skills card. L-skills card hija xi ħaġa li rridu nitkellmu mal-gvern għandna ftit żmien u qed nistennaw li dan l-ftit żmien jiġi estendit issa ħalli meta tiġi introdutta bil-konsens tagħna. Min-naħat tiegħu il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering, Matthew Patch, stqarri li waqt li l-paga minima hija peace fuq in-negozji, din in-nefqa tiġi rkuprata hekk kif il-ħaddiema fl-industrija tal-catering jonfqu aktar. Paċ għalilna wkoll li waħda mill-proposti tal-budget kienet li l-VAT titnaqqas palma fil-fatt qiegħda f'diversi pajjiżi Ewropej. Xi ħaġa li ma daħlitx fis-seħħ fil-budget li preżenta Clyde Caruana. Ta' miżura li kienet win-win kemm għall-gvern, għall-klijent Malti, għat-turist kif ukoll għas-settur. Intlaqat pożittivament, però naspiraw li fil-futur immedjat tiġi konsidrata b'serjetà. Min-naħa l-oħra tkellmu magħna wkoll żewġ organizzazzjonijiet Awċin, l-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu kif ukoll il-Gowdow Business Chamber. Joe Muscat fi sem il-GCA għal li huma xtaqgħu li jaraw aktar miżuri li jagħtu direzzjoni dwar l-iżvilupp f'Għawdex, kif ukoll dwar il-konnettività bejn Malta u l-Gżira Awċija. Dwar it-turiżmu għandna kontinwazzjoni tal-iskema tal-extended stays fix-xitwa f'Għawdex, iżda rigward il-konnettività għalkemm għandna fil-budget insibu l-investiment fuq ir-rural airfield, ma nsibu xejn u ma jissemma xejn dwar pjanijiet jew anke investimenti rigward il-raba vapur mal-flotta tal-Gowdow ċenni sabiex jidħol minn flok il-vapur li bħalista u għamikri. Il-Gowdow Business Chamber minnaħa taħħom semmew numru ta' proposti li fil-budget maġewx inklużi. Fostom l-isptar il-ġdid f'Għawdex. Ixtaqna li jkun hemm impenn fuq l-isptar il-ġdid. L-isptar il-ġdid tal-Għawdex huwa u jibqa' neċessarju u ċ-ċamber ħadd tkompli sostni li Għawdex jinħtieġ isptar ġdid. U allura aħna stennejna li jkun hemm commitment ċar li fl-aħħar mill-aħħar dan l-isptar jinbena. Ma ninsewx li Għawdex il-popolazzjoni tiegħu żdiedet minn 31 għal 37,000 f'medda ta' ftit snin. U rridu naraw li l-isptar tal-lum jaqdi l-ftiġijiet tal-Awċin. Fil-waqt li kien hemm ammont żgħir ta' inċentivi fiskali, Daniel Bor spjegalna li huma stennew inċentivi fiskali oħrajn. Madankollu aħna stennejna inċentivi fiskali oħrajn li konna proponinihom aħna, proponithom kienet il-GRDA s-sena l-oħra u anke proponihom il-forum għal Għawdex. U hemmhekk naħseb li tlifna opportunità importanti. Xtaqna wkoll li jkun hemm miri iktar ċari fejn jidħlu n-niċċeġġ ekonomiċi għal Għawdex biex verament ikolna bidla mis-settur tal-kostruzzjoni, real estate u turizmu għal setturi oħrajn u forsi b'inċentivi iktar marbuta biex nistabbilxu dawn in-niċċeġġ f'Għawdex. Maria Borċ, Annet News.